Wara 13-il sena fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, Emanuel Balzan jgħid li mindu reġa' lura fis-soċjetà 3 snin ilu qatt mhu se jinsa l-uġigħ li kkaġuna lin-nies. Fl-istess waqt qal qatt mhu se jaqaf jagħti lura. Dan l-aħħar għadu kemm nieda kanzunetta l-milied biex jitqanqal għarfien akbar dwar il-Fondazzjoni Rise, il-post li jgħin lill-persuni li jkunu skontaw il-pena tal-ħabs biex jerġgħu jintegraw lura fis-soċjetà wara preparazzjoni, appoġġ u direzzjoni adegwata. Ilax il-fiduċa ma faċli titlifa. Imma biex tiksibha lura trid taħdem ħafna liha. U Rise tgħinek tikseb dik il-fiduċa meta dak iż-żmien kont għadni qed nagħmel dak il-proċess biex jiena nifhem fejn vera żbaljajt u kewweġġajt il-vittmi tiegħi ħadmu miegħi personalment. Allura tħoss il-guilt feeling għamel l-apoloġija tiegħi sal-mewt, għax il-guilt feeling jibqa' hemm. Allura dak huwa naħseb li jtik l-entużjażmu li fil-miliet immur għal diska bħal din u ninterpreta eżatt fejn isir il-programm Rise. Wieħed mid-diretturi tal-Fondazzjoni Charles Mifsud spjega li l-proġetti futuri huma ħafna fosthom għarfien fl-iskejjel kemm għall-prevenzjoni li wieħed jipprova ma jaqax bizzijiet u anke sabiex ma niġġudikawx. Bejn illum ma' 2000 student fl-iskola tal-gvern qegħdin jingħataw taħriġ informazzjoni fuq dan il-qasam. Li l-ġustizzja s-soċjetà ma toħodix biss jekk bniedem jintbagħat il-ħabs imma li naraw li ma jerġax jidħol. Bħalissa għaddin f'kollaborazzjoni biex ukoll il-Portugali jibdew jagħmlu proċess simili bħalma nagħmlu aħna u allura hemmhekk qegħdin intum ngħinuhom bl-espertiż tagħna aħna llum qegħdin membri ma' 17 il-pajjiż ieħor fl-Ewropa li kollha jippromonu li kemm hu importanti li riabilitazzjoni u integrazzjoni issir ġo komunità imma mhux ġo ħabs. Din is-sena l-Fondazzjoni Rise ġiet onorata bil-Premju Speċjali Nazzjonali Prestiġjuż għal proġett tas-sena fis-settur tal-volontarjat 2024. Ippreżentat mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u l-Ministeru għall-Inklużjoni u s-settur tal-volontarjat. Dan ir-rikonoxximent ingħata l-proġett bit-titlu Preparation for Female Inmates, Rehabilitation and Reintegration Program in Malta, li permezz tiegħu saret ħidma sfiqa ma' priġunieri nisa.